il-mulejatikom is-slim f'dana il-ħadd kif nagħmlu darba fis-sena qegħdin niddedikaw ġurnata ta' talbu għajnuna għall-missjoni tal-Art Imqazza. Intom tafu li aħna l-Partit Franġiskani il-Knisja ħallit f'idejna din il-missjoni importanti. Hija l-missjoni tal-istess art li fiha għex Ġesu, il-Madonna, l-Apostli, il-post minn fejn ġiet il-fidi tagħna. U għalhekk hija xewqa tal-Knisja li hemmhekk mhux biss imorru l-insara biex iqimu dal-postijiet qadisa, imma li jkun hemm ukoll komunità ta' nsara li tgħix hemmhekk. Aħna ilna 800 sena f'dawn il-postijiet biex nagħmlu b'mod partikolari żewġ affarijiet importanti. Hemm ħafna affarijiet oħrajn li nagħmlu, però l-iktar żewġ affarijiet importanti huma li nieħdu ħsieb is-santwarji tal-fidwa, ġifieri dawk il-postijiet li huma marbutin mal-ġrejt tal-Vanġelu. Il-Knisja tal-Annunċjazzjoni ġewwa Nażaret, il-qabar ta' Kristu f'Ġerusalemm, il-Kalvarju, Ġetsemani, il-post tat-twelid ta' Ġesu ġewwa Betlem. Huma s-santwarji eżisti li ħafna pellegrini imorru sabiex iżuruhom u hemmhekk jaqraw il-Vanġelu u naturalment jikbru fil-fidi tagħhom bil-kuntatt li jkollhom ma' dawn il-postijiet. Hija huwa xogħol sabiħ jiena għext għal 16-il sena, kont ġewwa Betlem u kont anki fil-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu. Huwa ħaġa sabiħa li inti tgħix u tara anki tant nies li jiġu hemmhekk min jiġi b'kurzità, però ħafna jiġu anki b'sens ta' fidi. It-tieni xogħol però huwa importanti wkoll huwa x-xogħol li nieħdu ħsieb tal-insara. Meta jien qed ngħid l-Art Imqazza qed nifhem il-Lvant Nofsani kollu, qed nifhem pajjiżi bħal Iżrael, il-Palestina, il-Ġordanja, s-Sirja, l-Libanu, huma pajjiżi li nisimgħu ħafna drabi fl-aħbarijiet, mhux dejjem nisimgħu aħbarijiet sbieħ fuqhom, nafu li sfortunatament f'dawn l-aħħar snin kien hemm ħafna problemi, speċjalment fil-Palestina, ħabba Gaza. Aħna nieħdu ħsieb l-insara li jgħixu f'dal postijiet li huma biss 2% tal-popolazzjoni, li huma minoranza assoluta. Il-kumplament huma jew Lut li jgħixu ġewwa Iżrael inkella Musulmani li jgħixu fil-pajjiżi l-oħrajn. L-insara jridu ngħinuhom mhux biss pastoralment kif isir f'kull djoċeżi, imma anke billi nipprovdulhom għajnuna materjali. Meta qed għajnuna materjali mhux qed nifhem li dawn qed imutu bil-ġuħ. Imma qed nifhem li dawn għandhom bżonn ta' appoġġ il għaliex ma jsibux pereżempju l-edukazzjoni kattolika l uliedhom. L-iskejjel mhumiex Kristjani, jiġifieri l-iskejjel li nipprovduhom aħna lihom, inkella dawn mhux se jkollhom edukazzjoni Kristjana. Ħafna drabi jsibu diffiċli biex isibu xogħol. Allura jridu jsibu xogħol magħna fis-santwarji tagħna, fil-postijiet fejn nilqgħu pellegrini, teachers fil-skejjel tagħna, ngħinuhom anke permezz ta' boros ta' studju sabiex jistudjaw ħalli jibqgħu hemmhekk u jiffurmaw il-familji tagħhom hemmhekk. Inkella kemm il-periklu daw jemigraw u l-insara dejjem sfortunatament jonqsu. Għalhekk niġu darba fis-sena sabiex nitlobukom biex bl-għajnuna tagħkom aħna nkun nistgħu nkomplu din il-missjoni li qegħdin nagħmlu. Missjoni sabiħa illi xi kultant għaddi minn kriżijiet kif għaddejna minnhom f'daw is-sentej u nofs illi fihom ma kienx hemm pellegrini, ma ġie ħadd, naturalment dan ifisser illi ħafna minn dawn in-nies sfaw bla xogħol u rridu naraw kif nagħmlu biex inkomplu ngħinuhom sabiex jgħixu l-familji tagħhom dis-sitwazzjoni. F'isem ħut il-Franġiskani li jgħixu f'dawn l-artijiet, aħna qegħdin kważi 300 patri li ngħixu f'dawn diversi żoni. Jiena nirringrazzjakom dejjem tal-għajnuna tagħkom, tat-talb tagħkom. Aħna apprezzaw ħafna anke l-Knisja ta' Għawdex għaliex dejjem kienet viċina ħafna tal-missjoni tal-Art Imqazza, kemm is-saċerdoti tagħkom kif ukoll anke ħafna minnkom li akkumpanjawna ġew magħna hemmhekk u verament jitolbu għal din il-missjoni. Grazzi u l-Moli jagħtikom isli.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu, ħatkun ma'kom il-koll. U l-Ispiritu tal-Alla niżel fuqu, il-dak li huwa magħżul, Kristu, biex lilna jatina l-qawwa tar-rebħa bid-dem tiegħu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-intenzjoni u l-mejtin tal-familja Kamilleri. Nitlob skont l-intenzjoni tagħkom, ix-xewqat li hemm f'qalbkom u nressaq ir-ringrazzjamenti tagħkom lill-Alla bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Ħuti, ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Gloria l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Sant fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta bla tarf, inti taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art. Isma' it-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-mulej qalli, Iżrael, int il-qaddej tiegħi, bik jien inkun imfaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġuf ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura lil Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li jien tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt tama qawwija fil-mulej. U niżel ħdejja u sema l-arta tiegħi. Qed li fuq fommi għanja ġdida. Għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma tittaxxaqx b'sagrifiċċji u b'offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabtinix vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imma jien qed hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. X'għandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira, xuftejja ma żemmejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
Tieni qari. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korinti. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteniħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu, imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-Sid tagħhom u tagħna. Grazzja u slim mingħand Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna u lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra l-Ġesuri saqleħ u qal: Araw il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax hu kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt qed nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xed għalih u qal: Jien rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu ta' bilħaq. Aqqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħatni nagħmmed bl-ilma hu stess qalli. Fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu is-Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt li dan hu liben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir bil-qari tal-Vanġelu nindafu minnu bit-tagħna. Waqt li għadna fil-bidu ta' żmien matul is-sena, il-kulur aħdar issa wara l-magħmudija tal-mulej qed ifakkarna fix-xewqa li jkun hemm il-ħajja. U naħseb it-tislima li qalilna Pawlu illum rajna 3 versi minn tiegħu qed jgħidilna grazzja lilkom, sliem lilkom. Qed jgħidilna u billi hawn nuqqas ta' paċi u billi fil-qalb tiegħek hemm tfittxija għal paċi, jalla jkollna nies tajbin, qaddisin li jmorru u jwasslu id-dawl kullimkien lill-ġnus kif qed jagħmlu dawn il-patrijiet Franġiskani billi jieħdu ħsieb il-postijiet, l-art, il-ħamrija, il-ġebel, il-knejjes ta' fejn Ġesu mexa. Il-ħajja ta' Ġesu fil-Palestina l-art imqazza. L-sitwazzjoni tagħha nafu kif inhi bħalissa. U allura Pawlu qed jgħidilna itolbu biex ikollkom is-sliem għax il-gwerer qed jiġru bħal żejt teba li dejjem tikber. Itolbu biex minu responsabbli ma joqgħodx jinbex ħalli jkollna nuqqas ta' paċi,
itolbu biex min ikun responsabbli u jkun ta' rieda tajba jevita ħafna tbatija lill-Ewropa, lid-dinja, lill-popli, l-art imqazza, m'hemmx għalfejn nibqa' sejjer. Għaliex? Għax dak li jagħti l-paċi mhux l-interessi tal-flus jew iż-żjud, mhux l-interessi ta' xi berart jew artijiet kbar, mhux l-interessi ta' kif se nisloħ nieħu ir-riżorsa tal-bniedem u nużah daqs li kieku oġġett biex jien inkun nista' ntella il-produzzjoni ekonomika. Le, dan li bentalla ġie biex jagħtina xi ħaġa li ma jistax jagħtiha d-dinja. X'se jtina dan li bentalla? Żewġ affarijiet. Il-qawwa li għandna bżonn għax aħna neqtgħu qalbna, il-maħfra li għandna bżonn għax aħna midinbin, il-grazzja li għandna bżonn biex insalvaw għax aħna mitlufin, minn għandna bżonn dik il-qawwa imma fl-istess ħin inserraħ moħħi li d-dem ta' Kristu imxerret għalija fuq is-salib dak id-dem li salvani. Ħammorru bil-mod. Ġwanni qed jagħmmed ma'mudija għal purifikazzjoni, għat-tindif, kien hemm diversi riti, anke mill-komunità minn kien ġej Ġwanni l-Battista. Kellhom riti tal-purifikazzjoni. Dawn jeżistu f'ħafna reliġjonijiet, anke fit-tempji megalitiċi tagħna bħal Mija l-Ġigantija u t-tempji tagħna hemm postijiet fejn kien isir ir-rit tat-tindif. Ġwanni kien qed jagħmmed. Il-Fariżej mallu qalulu int mill-partit tal-Esseni, komunità oħra. Kif qiegħed tagħmmed? Il-Fariżej kienu partit bħalma kienu s-Sadduċej u d-Żeloti, l-erba' partiti l-kbar fi żmien Ġesu. U għalilhom jien qed nagħmmed l-ilma, imma ħajjiġi wieħed li kien qabbli u aqwa minni. Smajta? Iż-żewġ kelmiet. Għax da li twilet huwa minn dejjem. Mhux l-età, mhux iż-żmien, mhux ispazju, da li bentalla li kien minn dejjem u niżel fi żmien. U Ġwanni mhux biss huwa l-prekursur imma jarfu huwa minn dejjem, huwa ikbar minni mhux fi żmien, fil-qawwa li jista' jagħtina. Minn se tiġi dil-qawwa? Aħna twelidna ġol velenu. Aħna twelidna bil-gidma tal-velenu. Jiġifieri jien minħabba dnub destinat biex immut. Kull bniedem li jieħu l-ħajja ġurnata jew oħra għandu di-destinazzjoni. Kollha tafu x'injala il-kalendarju. Interessanti li hawnhekk il-ġurnata ta' wara fil-kju jara l-Ġesu ġej biex jitgħammed. Ġesu li m'għandux dnub u ġej wara l-midinbin. U x'jgħid San Ġwan? Di tafuha x'ngħiduha f'kull qudiesa. Jindikah u jgħid dan li kien qabli. Dan aqwa minni. Dan li qalu li ħajinżel l-Ispirtu ta' Alla fuqu. Ġwanni l-Battista kbir, dan li bentalla. U jiena rajt, u għax rajt qed nagħti xhieda. Hekk l-aħħar żewġ versi, dan li bentalla. Kemm hu sabiħ, hekk dan il-kliem li qed nisimgħu. Le m'hawnx bħalu. U mbagħad jgħidilna Ecce Agnus Dei. Dan hu l-ħaruf talla. Attenti. Sa taqalna da l-iljun li jizbrana, l-iljun ta' Ġuda. Din it-tigra feroċi li ġiet biex teħlisna mill-ħakkima. L-nies qed jgħidilhom da ħaruf. Għax Iżajja kien qalilhom bħal ħaruf ġwejjed meħud tal-qatla ma fetaħx fommu bħal min iġizzu, fidejn min iġizzu. Għata għalihom ara l-profezija. Mbagħad jgħidilhom dan il-ħaruf ta' Alla li jneħħidnu bit-tad-dinja fil-qudiesa din ngħidu 4 darbiet.
ħaruf talla li tneħħidnu bit-tadin, kollok ħnina minna, ħenna għalina, għatina l-paċi. Imbagħad jaqsam il-ħobs, jaqbad l-Ewkaristija, danu l-ħaruf talla. X'fimna sissa? Fimna illi kull 14 tax-xahar ta' April kull sena jgħidulu l-14 tax-xahar ta' Nisan il-familji tal-poplu l-magħżul jidħlu mill-adba l-ġewwa ifakru dak il-lejl li fih Alla qalilhom oqtlu l-ħaruf ta' sena. Tkissrulu l-ebda għadma u bid-dem tiegħu ċabsu il-ħitan, il-koxox tal-bibien. Għax fl-10 pjaga li għadda minnu l-poplu, l-anġli ħajaddi. Jeqret femmemx id-dem, imma fejn hemm id-dem il-familja s-salva. Fimtuha issa għaliex id-dem tal-ħaruf ma fimniex biżżejjed. Imma waqt li Ġesu tela fuq is-salib u qed jiġi kkundannat biex jiġi msallab, il-ħaruf meħud tal-qatla ta' Iżajija bla ma biss fetaħ fommu innoċenti, qiegħed fidejn dawk illi bijowh, li tradewh, li samruh, li salbuh. Dak il-ħin x'inkien qiegħed jiġi kkundannat, il-ħrief kienu qed jinqatlu. U l-profezija sseħħ ta' dan il-ħaruf li ma kisrulu l-ebda għadma. Fil-fatt li l-ħallelin ta' ma ġenbu kisrulhom saqajhom. Imma lil Ġesu għaxraw li kien ġamiet ta' daqqa tal-anza. U minn dik id-daqqa l-ferita infetaħ il-post tas-salvazzjoni u ħareġ dem u ilma. Il-poeta nazzjonali, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna, isemu l-Dunkarm, meta b'daqqa tal-anza nifduk. Int għallimtna tan-niket ilena, int minn hemmhekk għallimtna fil-hemm imberkuk, il-ħaruf li xerred demmu. Biex bid-dem tiegħu ma jidħolx il-qerriedi, imma jienu int salvati, x'tibqa' tagħmel fil-velenu tad-dnub, x'tibqa' tagħmel f'dik il-kumpanija ħażina, x'tibqa' tagħmel tkisser dik il-familja, x'tibqa' tagħmel tagħti xhieda opposta, x'tibqa' tagħmel ma tgħidx kelma biex tgħaddi l-valuri l uliedek u nispiċċa. Prattika din, prattika. Ejjew irroddu s-salib u nrodduh sewwa. Jien nissuġġerilkom kull qudiesa li tmorru, morru 10 minuti qabel. Immarkaw bl-ilma mbirek il-moħ tagħna, għax dak l-ilma xin nidħol fil-knisja ifakkarni li jiena Muhammed, imbagħad irrott is-salib. Rott salib għal wiċċek, illum il-ħadd bla qudies, bla talb, b'xejn, laqas mistrieħ, laqas ngħixu sura ta' nies, għax insejna lill-Alla. Rott salib għal wiċċek, rott is-salib tajjeb u kun hawnhekk biex trott is-salib fil-bidu tal-qudiesa biex fl-aħħar tirċievi l-barka fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, għax is-saċerdot fuqek qal jiena namdek fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u dakinhar sirt bint ta' Alla. Il-Papa qal illum ma jagħmdux. M'għadix id-drawwa nagħmdu tarbija, issa Malta diġà kriżi għax ir-rata ta' twelid qiegħda l-iżgħar l-inqas li ċken l-iktar baxxa fl-Ewropa. U allura x'qed jiġri? Il-fatt li aħna ma nirraġunawx kif qed jirraġuna l-Papa u jgħid it-tarbija tiegħek tmajta, tajta l-ħalib, libbista, ħadti l-ħsieb saħħitha, ħadti l-ħsieb l-edukazzjoni, iwa, fader, iwa, imma ħsib Alla le. Imbagħad jaraw huma x'in jikbru, mhux hekk ngħidu, hekk sirna. U kammidnihom x'valuri tajnihom. Illum il-ħadd għallimnihom jagħmlu differenza. Għallimnihom iċkejknin tagħna bil-priedka tiegħi, bl-eżempju, għax il-kelma tqanqal u l-eżempju jkaxkar. Eżistijaj, in-nies tar-reliġjonijiet l-oħra f'Malta qed jitolbu għax m'għandhomx wisa fil-post tal-qima u t-talb tagħhom u jagħmlu sewwa biex ikollhom fejn iqimu lill-Alla jew Alla. U aħna fejn huma l-ulied tagħna? Fejn huma ż-żgħażagħ tgħid m'għandux jgħidilhom Kristu?
dik l-ikbar gwerra li qed issir f'Malta, il-gwerra tax-xitan fuq il-valuri tagħna. Seraqhomna fin u aħna reqdin, ħelwin, għaddejjin. Irridu noġbu l-Alla u x-xitan u l-kelma ta' dal-Ispirtu li ġi fuq Kristu. Ejja nitolbuh biex l-Ispirtu Santu jiġi fuqna u aħna nxerdu. Aħna namlu minn kollox biex bl-eżempju, bil-kelma u bl-eżempju, bil-ħajja, fil-risq tajjeb u l-ħażin, il-tal-qrib u l-tal-bot, naddulhom dil-missjoni sabiħa. Iva, bħalu mawx, x'ma nħobbuhx. Bħalu mawx li jaħfer id-nubit tad-dinja. Bħalu mawx li neħħilna l-velenu tal-mewt għax bid-dem tiegħu rċevejna l-ħajja. Bħalu mawx, ejdilna int, Madonna, omtana taħt it-titlu ta' Pinu, ejdilna minn dan il-post qaddis biex terġa' tqabbat il-ħeġġa il-min waqaf il-bruda, biex terġa' tressa għal-grazzja lil-min waqaf il-vizzju, biex terġa' tressa għal-ħajja il-min qed jgħix fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini sar bniedem, salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missieru mill-liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben u tkellem f'fomm il-profeti f'knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Aħna ma nafux nitolbu, imma l-Ispirtu Santu li jenna nitkellmu. Ejju issa nitolbu l-Ispirtu Santu li tiegħu kienet tant devota karmni grima kemm ħallitilna kelmiet sbieħ fuq l-Ispirtu Santu. Aħna li rċevejnieh fil-Magħmudija. Aħna li nirċievu l-Ispirtu Santu fil-Griżma. Ejju issa nitolbu għall-Papa Leon, għall-Isqof tagħna Anton, għal dawk li qed jippritkaw f'dawn il-mumenti llum biex il-kelma talla tibdel l-bniedem mill-qalb tal-ġebel għal-qalb tal-laħam. Nitolbu. Il-gwerra dejjem riesqa għax il-bniedem keċċa l-Alla. L-Ewropa tifraħ toqtol ħajja fil-ġuf. Torok idejja, iċċabċab. Tinvesti il-flus biex inċabsu d-dem, id-dem tal-innoċenti. Ħalli aħna jkollna kuxjenza ta' familji li jħobbu l-wild, mhux għax ma nirrispettawx l-annimali, imma qatt ma għandna ngħidu għax uneskludu u nħallu djar vojta fejn nistgħu minn ħajja meta hawn tant nisa li jixtiequ wild u għalihom nitolbu. Ismana. Nhar is-Sibt l-Isqof hawnhekk jagħmel id-berik tat-tarbija fil-ġuf biex minn da s-santwarju inwaslu lid-dinja ix-xewqa talla fuq ir-rispett lejn il-ħajja, dejjem lill-anzjan, lejn dak li hu bżonnijiet speċjali, lejn tarbija fil-ġuf. Nitolbu. Il-marit tal-qrib u tal-bot, fir-ruħ u fil-ġisem, fid-dar u fl-isptar, it-tobba u dawk li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet fl-aħħar, jekk trid tista' tagħmel it-talba tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen.
l-isem qaddis tiegħu. Alleluja, alleluja. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa bislim mulej l-offerti tagħna, għamel li jkunu ta' ġid għalina biex ma nintilfux iżda nitqazzu u nsibu s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna u ħenna għalina fid-djufija tagħna. Oġbu jitwilet minn Marija Verġni. Miet fuq is-salib biex bid-demm tiegħu il-ħaruf divin jeħlisna mill-mewt u jatina il-ħelsim mid-dnub u l-ħajja ta' dejjem. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddis ninfaħru bil-qalb intennulek qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata u minn rajħi bati għall-ħobs radd il-ħajr qasa ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs u nixħor għal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sama Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqaf l-imħabba mal-Papaljon, l-Isqoftan Anton, il-Ministru tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Camilleri. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, għal min għandu l-fidi, hawnhekk għandna l-Ġesu, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti tisma'. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew, nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek tħallilkom isliem, natikom islim tiegħek. Tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, rappreżentata f'dawn il-familji. Għatija isliem, għatija l-għaqda li jintrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħanejdu flimkien, tinsewx il-Vanġelu tal-lum. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja u r-raba waħda. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal di l-ikla tal-ħaruf mulej.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Atina mulej l-Ispiritu ta' mħabtek, tmajtna ħobża waħda mis-sema, hekk fit-tiba tiegħek għamilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristus Sidna nawguralkom ġurnata tajba issa li għamilna din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, it-tlet Ave Marijiet li talbet il-Madonna mhux biss ngħiduhom hawnhekk, imma wasluhom mill-oħrajn. Hemm messaġġ kbir għaliex tlieta. Hemm messaġġ kbir għax 3 tim damet il-Madonna fil-qabar. Ma qalitx għal xejn il-Madonna hawnhekk ejdu 3 Ave Marijiet. Imbagħad fl-aħħar għal min irid jien nidħol fil-kappella hemmhekk fejn instema' l-leħen dak il-post għax inkun naf li jkun hawn xi nies li jkollhom bżonn talb partikolari. Allura minn minkom iridu ngħaddu ftit minuti f'riġlejn l-artal tal-Madonna, nidħlu hemmhekk u nagħmlu ftit mumenti ta' skiet u ta' talb. Żewġ affarijiet nhar is-Sibt fl-4:30. Il-dberik tat-tarbija fil-ġuf waslu ftit il-kelma. L-isqof tagħna jkun hawnhekk għal dan it-talb fl-4:30 nhar is-Sibt. Imbagħad bħala għada 8 ijiem nixtieq niltaqa' magħkom intom li tħobbu s-santwarju, ħbieb tal-Madonna tas-santwarju ta' Pinu. Ħaniltaqgħu fil-5 bħal għada 8 ijiem fis-sala taħt il-pjazza ngħidu r-Rużarju u niltaqa' hekk fil-bidu tal-Ministeru tiegħi hawnhekk f'ta' Pinu biex inkunu nistgħu norganizzaw aħjar insir nafkom ftit iktar mill-qrib dawk li bħali għandkom xewqa li dan il-post ikompli jwassal il-messaġġ ta' Marija. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija. Il-mulej mija, bekit il-post il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familji, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.